Chantel Ketkuti, il-vittma tal-ewwel delitt tal din is-sena f'pajjiżna, ingħatat l-aħħar tislima minn diversi qraba u ħbieb tagħha ġewwa l-Knisja ta' Indwieli f'Raħal Ġdid. Waqt l-omelija l-Kappillan David Farrugia ikkundanna kull tip ta' vjolenza domestika kemm fuq in-nisa u anke l-irġiel. Kif ġara fil-każ ta' Chantel, u fakkar li l-imħabba kapaċi tinbidel f'waħda ta' mibeda. Ħeġġeġ biex dawk konċernati jieħdu azzjoni biex kull tip ta' vjolenza, mod speċjali dik li twassal għal fatalità, tiġi evitata. Jieħdu movimenti li qed jagħmlu ħilithom biex jitkellmu dwar u jgħinu f'każi ta' vjolenza, mod partikolari dik domestika. Iżda żies, ippermettu li quddiem dawn ir-reazzjonijiet tant murija fil-ħafna tifliet speċjalment fuq is-social media. U fuq kollox quddiem il-kadavru hawn preżenti ta' din oħtna. B'umiltà sħiħa fid-dawl tal-kelma u l-preżenza ħajja ta' Alla. Nistedinkom nisku. Il-Kappillan esprima x-xewqa li d-disgrazzja li waslet biex Chantel titlef ħajjita tagħti tama lil dawk in-nies kollha li jinsabu għaddejjin minn xi tip ta' vjolenza u ħeġġeġ lill-vittmi biex jitkellmu dwar dak li għaddejjin minnu biex jiġu evitati każi simili. Sa dan it-tant, il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Justin Borch, il-persuna mixrija biqtil tal-eks sieħba tiegħu, se tibda nhar it-tlieta li ġej quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello. Justin Borch li għandu 33 sena u residenti ħalsafi jinsab miżmum il-ħabs wara l-tressa l-qorti aktar kmieni din il-ġimgħa. Chantel kienet ukoll omm miż-żewġ uliedu bniet li għandhom 7 u 13-il sena. Sfortunatament huma flimkien ma' qrabathom kellhom jassistu għall-funeral tommhom waqt l-imbikma. Il-qtil seħ nhar il-ħadd li għadda f'Ħażabbar quddiem każin tal-futbol. Chantel mietet b'daqqiet ta' sikina f'rasha, b'waħda minnhom tinfet ukoll nasa, aggressjoni li seħħet wara argument jaħraq bejniethom.